Il-Partit Nazzjonalista esprima solidarjetà mal-ħaddiema li tilfu x-xogħol minn mal-kumpanija tal-gaming Betson, juri wkoll solidarjetà mal-familji tagħhom. Fi stqarrija l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għal-gaming, is-servizzi finanzjarji u l-IT, Kristi De Bono, esprimiet ukoll it-tħassib tal-Partit Nazzjonalista għal din is-sitwazzjoni ta' diqa għal kulħadd meta daqstant ħaddiema jitilfu x-xogħol tagħhom f'daqqa. Għalkemm hemm numru ta' ħaddiema barranin li tilfu x-xogħol ukoll, dawn illum huma parti mill-ekonomija Maltija għaliex jieħdu sehem ewlieni fiha, speċjalment bl-infiq li jagħmlu u l-kirjiet li jħallsu. F'dan il-mument diffiċli għal dawn il-ħaddiema kollha huwa importanti li l-forzi politiċi kollha jaħdmu flimkien biex dan is-settur jibqa' joffri impjiegi tajbin lil ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan huwa settur li nbena fuq is-sisin sodi u l-investiment li ġibed pajjiżna grazzi għal viżjoni fit-tul tal-Partit Nazzjonalista fil-ħolqien ta' setturi ġodda u l-bini tal-infrastruttura fiżika, legali u edukattiva għalihom kif ukoll l-atmosfera ekonomika vibranti u kosmopolitana ta' pajjiżna, speċjalment wara sħubija fl-Unjoni Ewropea. U importanti għalhekk li l-Gvern u l-Oppożizzjoni jaħdmu flimkien ħalli dan is-settur jibqa' sostenibbli għat-tul u jeleb l-isfidi li jkollhom minn żmien għal żmien fosthom l-isfidi għar-reputazzjoni ta' Malta. Il-ħaddiema fil-qasam tal-gaming huma ħaddiema kapaċi u versatili li bis-saħħa tax-xogħol tagħhom l-ekonomija tagħna kibret f'settur li llum huwa wieħed mill-akbar kontributuri għat-tkabbir tal-ekonomija tagħna. Il-Partit Nazzjonalista jittama li ditti oħrajn f'dan il-qasam joffru impjiegi biex jassorbu dan it-telf ta' impjiegi minn mal-Betson. Il-Partit Nazzjonalista lest li jagħti kull appoġġ u għajnuna lil dan il-qasam u lill-awtoritajiet biex dan is-settur importanti u s-settur usa tal-ekonomija diġitali jibqgħu jissaħħu joffru impjiegi ta' kwalità pagi tajbin kif għandha bżonn l-ekonomija tagħna. Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li kif għamel meta kien fil-gvern pajjiżna jkompli joħloq setturi ekonomiċi ġodda li jagħtu bilanċ u stabbiltà lill-ekonomija tagħna u joffru lil ħaddiema tagħna l-aħjar kundizzjonijiet f'setturi mxaqilbin lejn il-futur. F'dan il-kuntest il-Partit Nazzjonalista jkompli jisħaq ukoll fuq l-importanza li nħarsu ntejbu reputazzjoni ta' pajjiżna ħalli Malta tibqa' tkun minn ta' quddiem fl-għażla ta' investituri barranin.